Marzu tal-1974. Jasal Malta l-ewwel ajruplan tal-Air Malta. L-ewwel April 1974, l-Air Malta uffiċjalment inawgurata. U ssir l-ewwel titjira. L-ewwel sena tagħha l-Air Malta tajret ftit aktar minn 50,000 ruħ. 35 sena wara. L-Air Malta tajjar aktar minn 1.9 miljun passiġġier fis-sena. Medja ta' 5,200 passiġġier kuljum. 13 ottubru 1981. Bomba fl-ajruport ta' Kajr fl-Eġittu tikkawża ħsarat fuq ajruplan tal-Air Malta ftit minuti qabel telaq mill-ajruport. F'dan l-inċident ħadd ma jweġġa'. 1985. Mal-Air Malta jibdew jaħdmu l-ewwel kaptani Maltin. 27 ta' Mejju 1990. Il-Papa Ġwan Pawlu t-tieni jasal Malta b'titjira tal-Air Malta. Fl-2001 jerġa' jiġi Malta fuq ajruplan tal-Air Malta. F'Awwissu tal-istess sena l-Air Malta ġib l-ewwel ajruplan tat-tip Airbus. L-ewwel sena tagħha l-Air Malta ttir f'seba' destinazzjonijiet. Illum, 35 sena wara, l-Air Malta ttir f'50 ajruport differenti. Fis-6 ta' Ġunju 1996 jasal Malta l-10 miljun passiġġier mir-Renju Unit fuq titjira tal-Air Malta. Fl-istess sena ikun imniedi s-sit elektroniku. 1997, kollha nisa. Iva, issir l-ewwel titjira tal-Air Malta bil-membri tal-ekwipaġġ kollha nisa, inkluż il-kaptan. 8 ta' Ġunju 1997, maħtuf ajruplan tal-Air Malta fi triqtu lejn Istanbul, fit-Turkija. 80 persuna abbord l-ajruplan medda li se jinqatlu. Il-hijackers jitolbu l-ħelsin ta' Mehmet Ali Aċka, il-raġel li jipprova joqtol il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni fl-1981. In-nies kollha fuq l-ajruplan jinħelsu meta l-hijackers tawruhom bidejhom. Daċ ta' settembru 2001. Attakk fuq Twin Towers. Dan l-attakk joħroq kriżi kbira fost il-linji tal-ajru madwar id-dinja. Kriżi li tolqot ukoll l-Air Malta. L-Air Malta taħdem biex tirkupra mis-sitwazzjoni. Fi 17 ta' Jannar 2004, l-Air Malta tbiddel l-ajruplani kollha għal dawk ta' tip Airbus. Fl-2005, il-mexxejja tal-pajjiż tal-Commonwealth jiġu Malta fuq ajruplani tal-Air Malta. L-Air Malta tkun il-linja tal-ajru uffiċjali taċ-ċokem. Fl-2006, għall-ewwel darba, fl-ajruport internazzjonali ta' Malta, issir telliqa bejn karozza Porsche u ajruplan tal-Air Malta. Min jirbaħ? Jirbaħ l-ajruplan tal-Air Malta. 12. Il-numru ta' ajruplan li għandha l-Air Malta bħalissa. Fit-12 ta' Jannar 2007, l-Air Malta tibda tbiq il-biljetti mill-internet. L-Air Malta tagħmel aktar minn 10,400 vjaġġ fis-sena. Medja ta' 200 vjaġġ fil-ġimgħa. Illum, f'Xarabank, l-Air Malta qed tiċċelebra il-35 sena anniversarju mill-bidu tagħha.